Il-ftuħ ta' din l-inawgurazzjoni beda bid-diskors tal-ambaxxatur Taljan f'pajjiżna Giovanni Umberto De Vito. Huwa sosta li l-kumpanija Costa hija simbol ta' eċċellenza biex tilqa' lit-turisti. Kompla jgħid li din hija opportunità tajba biex jippromovu t-turizmu f'pajjiżna u biex it-turisti li jiġu f'Malta jduqu l-kultura tagħna. Il-Ministru tat-Turiżmu Carmen Uvella fid-diskors tiegħu qal li jinsab onorat li dan il-cruise liner ser jidħol fil-port ta' Malta għal 34 darba f'perjodu li jispiċċa f'Novembru. Dan il-vapur il-Costa Favolosa dan l-istaġun se jagħmel mal-34 żjara lejn Malta illi b'kollox se jkun qiegħed iġorr mal-110,000 passiġġier. Il-Ministru sostna li l-pajjiżna għandu wieħed mill-isbaħ portijiet mhux biss fl-Ewropa iżda wkoll fid-dinja. Huwa qal li s-sena li għaddiet żewġ kumpaniji barranin naqsu żjarat tagħhom lejn Malta, madankollu il-Gvern issa ser jagħmel minn kollox biex jirkupra dak li tlifna. Sfortunatament is-sena li għaddiet kien hawn żewġ kumpaniji li kienu diġà ddeċidew illi se jnaqsu żjarat tagħhom lejn Malta u aħna qegħdin naħdmu biex għas-snin li ġejjin mis-sena d-dieħla nerġgħu nirkupraw. Qal ukoll li s-sena l-oħra 322 cruise liner daħlu fil-portijiet ta' pajjiżna. 80% ta' dawn il-vapuri huma ġejjin mill-Ewropa, fosthom mill-Ġermanja, l-Italja u l-Ingilterra. Carmen Uvella kompla jgħid li dan is-settur qiegħed jikber ma' żmien u kull gvern ta' kull pajjiż qed jagħti l-importanza sħiħa lil dan is-settur. Il-Ministru qal ukoll li fil-leġislatura li qegħdin fiha il-Gvern se jgħin biex tinkiseb aktar importanza lil portijiet Ewċin, speċjalment dak ta' Xlendi. Il-kumpanija Costa topera 14 il-vapur u fis-sena 2014 ser jiżdied il-15 il-wieħed.